Fil-ħajja tal-lum spiss jiġri li niftehmu biex niltaqgħu fuq Facebook. Biex la niltaqgħu, nitkellmu dwar x'hemm mhux m'hemmx fuq Facebook. F'din ir-rokna se ndawru ħarsitna lejn l-iskrin u s-siti soċjali sabiex nanalizzaw il-lingwaġġ użat fi pjattaforma daqstant importanti tal-lum il-ġurnata. Il-riċerka tiegħi kien studju ġdid ħafna, allura ma kienx hemm studju ta' xi ħadd ieħor li stajt tqabbel miegħu, allura kien kemm iktar riskjuż. Fittixt ħafna fuq l-utenti li jużaw Facebook, qsamthom fi 3 kategoriji li kienu primarjament bejn 13 u 18 sena li huma l-kategorija żgħira, il-ġenerazzjoni żagħżugħa, bejn 25 u 30 sena li kienu n-nies qishom il-maturi li bdew id-dinja tax-xogħol, u mbagħad il-ġenerazzjoni ikbar ta' fuq 45 sena. Grazzi għal-mod ta' kif inqasmu, rajna wkoll varjetà kbira ta' kif jiġi użat il-Malti. Kont nidħol fil-Facebook kuljum, kont nara ċertu kummenti, ovvjament jiena żied biss dawk il-kummenti li kellhom il-Malti u l-Ingliż. Kien hemm kummenti li kellhom Malti biss jew Ingliż biss imma dawk ma tgħidx każhom. Kellna ħafna mill-ġenerazzjoni żagħżugħa li fil-kwestjonarju semmew li daw jużaw l-Ingliż biss, jew inkella taħlita ta' Malti-Ingliż. Kien interessanti ħafna li konxjament daw kienu jafu li huma konxi li qed jużaw taħlita ta' żewġ lingwi flimkien, jiġifieri għalihom kienet bħal speċa normalità. Meta mbagħad tikkumpara mal-persuni li kellhom 45 sena jew iktar, dawn jagħmluha ċari li jużaw Malti biss jew inkella Ingliż biss. L-iżbalji wkoll kien hemm differenza kbira, l-kategorija żgħira, żbalji kienu żbalji tal-ortografija kienet tidher ċara jew biex iqassru, jiktbu skont il-fonetika kollox kif jinħass. Mentri mbagħad il-kategorija l-kbira kienu żbalji ngħidilhom li ma kinux aġġornati mal-iżvilupp tal-lingwa. Forsi żbalji fejn ma jafux fejn ħajpoġġu lajn, però kienu żbalji minuri ħafna. Eżempju ta' taħlit tal-Malti u l-Ingliż kien hemm ħafna, pereżempju. Meta beda jingħata kompliment, intu ngħid li l-kompliment kienet jingħata fil-maġġoranza tal-każijiet bl-Ingliż, minn bagħad titkompla s-sentenza bil-Malti. Pereżempju, looking good sieħbi, jew high class ħabiba. Apparti minn hekk kien hemm iktar taħlit fejn in-nies bdew jiġu bżonn frażijiet li juru żmien jew li juru xi tip ta' appuntament. Pereżempju, narak Friday jew jien beħsibni mmur next week. Dawn kienu ħafna każijiet rikorrenti li rajt meta ġbar daw il-kummenti. Pereżempju, kien hemm wara l-bieraħ you've hit the jackpot, my friend. Jiġifieri hemmhekk il-kelliem uża you've hit the jackpot għax ma sabx frażi oħra li taqdih bil-Malti. Allura ddeċieda li jaqleb mill-Malti għall-Ingliż. Kien hemm waħda pereżempju that daqqa ta' truck Sunday feeling. Kienet xi ħaġa interessanti ħafna għax u prova juża idioma li nużaw bil-Malti li ħafna drabi jużaw għaż-żgħażagħ daqqa ta' truck jew daqqa ta' van u daħħalha f'sentenza bl-Ingliż, jiġifieri t-taħlit kien kumpless b'dak il-mod. Iż-żgħar sfortunatament il-mod ta' kif kienet ta' kif jiġi użat il-Malti kważi intenzjonalment jiktbu ħażin anke jekk kien il-kelma għajdli, għajd-l-i. Meta inti fil-verità kemm tpoġġi lajn i quddiem, flok ma tibdel totalment litri. Kien hemm żbalji jew kollox tajjeb tajjeb jużaw is-sistema tal-erq mbagħad u der ċar ħafna l-kategoriji kif inqasmu, ġifieri kategorija taż-żgħażagħ ma' dawk tal-fuq 45 sena deret distinzjoni ċara bejniethom. Il-kategorija tan-nofs kienet jista' tilab. Mhux kulħadd ma kienx hemm pattern li kulħadd ħajimxi bl-istess regola. Kien hemm min jikteb Malti tajjeb ħafna, kien hemm min totalment qal fil-kwestjonarju li juża Ingliż biss, għaliex jibża għax fil-kwestjonarju jiena staqsejt għalfejn tuża Malti biss jew Ingliż biss jew taħlita. Li l-biżgħi li ma jafux ma jridux jiktbu Malti biex ma jaqgħux għaċ-ċajt għax ma jafux jiktbuh kif suppost. Jiġifieri u kienu nies li huma għandhom kariga għoli ħafna fis-soċjetà, ġifieri managers, avukati, li fuq Facebook ma jridux jiktbu bil-Malti biex ma sħabhom ma jaqgħux għar-redikolu. It-taħlit huwa parti li sar integrali mill-lingwa tagħna. Llum kważi nista' ngħid li diffiċli tagħmel sentenza kompletament bil-Malti jew sentenza kompletament bl-Ingliż.
Ovvjament ir-riċerka turi li il-mod kif jitkellmu żgħażagħ, il-mod kif jitkellmu n-nies ta' kuljum ġiet riflessa f'dawn il-kummenti ta' Facebook. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.